F'mass meeting fil-Mosta, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għalli l-Partit Nazzjonalista qed joffri viżjoni ekonomika ġdida illi fi kliemu għandha tkun mibnija fuq investiment f'niċċeġ ekonomiċi ġodda u fuq aktar opportunitajiet għal familji Maltin u Għawċin. Dr. Borg qal li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jinvesti fuq oqsma bħal intelligenza artifiċjali, id-data, in-new space, il-bunkering u l-ekonomija kreattiva sabiex jinħolqu setturi ekonomiċi ġodda u jitkabbar il-ġid ekonomiku tal-pajjiż. Sostna li dawn l-investimenti għandhom iwasslu sabiex il-Gvern ikun jista' jnaqqas il-pis finanzjarju fuq il-familji u jinvesti aktar fis-servizzi u fil-kwalità tal-ħajja. U qal li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi tnaqqis fil-kontijiet tad-dawl b'medja ta' 30%, tnaqqis fit-taxxa personali u tal-kumpaniji u tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni. Żied jgħid li ż-żgħażagħ li jidħlu fid-dinja tax-xogħol ikollhom l-ewwel 5 snin bla taxxa sabiex fi kliemu ikunu jistgħu jibdew jibnu futur aktar stabbli u indipendenti. Dwar il-qasam ta' djar, Dr. Borg qal li l-prezzi tal-proprjetà qed jagħmluha diffiċli għal ħafna żgħażagħ sabiex jixtru l-ewwel dar tagħhom. Qal li appartament medju illum jiswa madwar 400,000 euro u sostna li ħafna koppji qed isibuha diffiċli biex ilaħqu mad-depożitu u mas-self. Għalhekk semma l-proposta fejn Gvern Nazzjonalista jħallas nofs l-imax tas-self ta' djar għall-ewwel 10 snin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-popolazzjoni u qal li bejn l-2013 u llum il-popolazzjoni kibret minn madwar 420,000 għal 570,000 ruħ. Sostna li l-partit għandu pjan sabiex jindirizza l-isfidi marbuta ma' tkabbir fil-popolazzjoni fosthom permezz ta' awtorità responsabbli mill-livelli tal-popolazzjoni. Matul id-diskors tiegħu, Dr. Borg qal li waqt il-kampanja elettorali iltaqa' ma' diversi faxix tas-soċjetà fosthom żgħażagħ imħassba dwar l-affordabilità tad-djar, familji milquta mill-logħli tal-ħajja u anzjani. Għalli ħafna nies illum qed jagħmlu aktar minn xogħol wieħed sabiex ilaħqu mal-ispejjeż tal-ħajja. Dr. Borg sostna wkoll li l-Partit Nazzjonalista qed iwettaq kampanja b'fokus fuq kuntatt dirett man-nies u fuq proposta pożittiva għal pajjiż. Għalli l-partit irid jiġbed lejh ukoll persuni li jinsabu diżillużi jew indeċiżi għaliex fi kliemu il-Partit Nazzjonalista jrid ikun partit miftuħ għan-nazzjon kollu. Dr. Borg attakka wkoll il-Gvern Laburista u lill-Prim Ministru Robert Abela fejn qal li l-pajjiż jinsab f'instabilità u kritika lill-Gvern dwar il-kwalità tal-ħajja u għediet li fi kliemu baqgħu ma twettqux. Fit-tmiem id-diskors tiegħu għawiet aktar investiment fi spazji miftuħa b'ħaxix u siġar sabiex fi kliemu titjib il-kwalità tal-ħajja u jinħolqu aktar opportunitajiet għal Maltin u l-Għawċin.